Inkomplu dduru djar Maltin. Immorru fid-dar ta' John Gallia fl-Imqabba. Il-laħwina x'għandek. John jiksi d-dar kollha bit-tinsil. Jiena aktar ma nara aktar nixtri. John ilu jarma minn meta kien żgħir. Tal-li konna, għax dak iżmien flus ma kenniex, għallu bli kollok taħdem. Mela mhux bħallu, araw naqra, lanqas rokna ma jħalli mikxufa. Mill-kolonni sal-mirja, it-taraċ, il-frames, is-soqfa, tista' tgħid kull imkien. Għatta ġrana ta' ġewna la fuq, nidnam waħħal u namel id-dwal u narma. John jiftakar li fit-tfulitu lanqas rigali ma kien jaqla. U ma tantx kellna konna rigali ħafna ħna, għax qed ngħidlek it-missieri kellu 9 tfal. Tista' taħseb meta kont tifel żgħir jiena pasta kienet tixtri li ommi fil-birthday. Dan Missir John għandu 91 sena. Jiena George Gallia mill-Imqabba li twelid fid-9 ta' Deċembru 1920. George jiftakar fil-miliet ta' tfulitu. Dak iż-żminijiet ma kien hawn xejn tieħu pjaċir forsi blawża jew b'xi ħaġa oħra jekk żgħira. U qabel inħallu d-dar ta' John, George jaddilna il-ment. Issa tawna żieda wkoll. Tara jien mela x'ħa naħodha? Għax fuq it-80 jien fuq id-90 għandi. Mid-dar ta' John għal workshop ta' Carmel Sammut fil-Mosta. Carmel jaħdem il-pasturi naplitani blidejn. Bħalissa Carmel qed ilesti l-Madonna. Wara dan il-proċess, il-pastur jittieħed forn apposta. Dan hawnhekk ħareġ mill-forn. It-tafal mbagħad minn dal-kulur jiġi dal-kulur ħamrani. Wara, mbagħad dana meta jkun lest. Meta jinżabaħ kollox, jinħadem il-ġisem tal-pastur. Tagħmel il-wire mibrum u mbagħad tagħmel ispeċi tal-ġisem. Da qabel il-ħwejjeġ. Da fil-kassa da Anġlu. Jitpoġġew l-ġwiena. Hawnhekk Carmel qed jurina kif jitwaħlu l-għajnej. Naqtalu l-parti ta' wara. Biex inkun nista' hawnhekk ara tarhom il-ħofar impoġġi l-għajnejn. Carmel sa anka l-frott tal-pasturi jagħmel. Carmel jgħidilna li s-sena l-oħra bħala 2 mill-pasturi għamel lill-President George Abera u lil San George Preka. Il-President qed jiltaqa' ma' Don George. U mbagħad konna tajnielu sorpriż dak xifnihom dak il-ħin meta kien hemm l-opening. Dawn huma wħud mix-xogħlijiet li għamel Carmel. U dan huwa l-presepju komplut ta' Carmel. Mill-presepju ta' Carmel għad tiżjien fid-dar ta' Ċalivella. Fid-dar ta' ċali nsibu vjaġġ ħaj tal-miliet. L-immaġinazzjoni tiġri bija hawnhekk. F'dan il-villaġġ insibu minn kollox. Ferroviji għaddejjin, basis iduru, Luna Park ċkejkna, insomma villaġġ verament ħelu. Fid-dar ta' ċali insibu wkoll xi presepju li għamelu stess. Inti bnejtu. Iwa. Taffalu. Kollu terrakotta, iva. Ċali jivvintaw kol kalendarju speċjali tal-avvent. Kull ġurnata tixel dar differenti. Propja l-Advent Calendar jiftaħ sa 24. Li jagħtu fil-25 tiftaħ il-rigali. Tiftaħ ir-rigali. Allora ma jien għamilt il-presepju hemmhekk. Fid-dar ta' ċalli nsibu anke purċissjoni tal-bambin. Dik ħaddimta meta sar Don George sar qaddis. U ma jistax jonqos li ċalli għamel ukoll ferrovija id-dul mal-Christmas tree. Immorru ħalluqa fid-dar ta' Victor Caruana. Kif qed taraw, Victor dilettant kbir tal-presepji. F'dan il-presepju ħafna mill-pasturi jiċċaqalqu. Huma magħmul mis-sufra, tajjeb għandi ħafna naċ ukoll għamilthom jiena bil-forum ta' tafal.
mill-moturi minn daw li jkun hemm anka fil-microwave. Per eżempju anka jessa xintaraw dawk il-kmamar hekk mill-kaxxi tat-tuffieħ nagħmel. U anka għall-ilma ħaseb Viktor. U qabel nitilqu Viktor jurina dan il-presepju partikolari. Presepju magħmul minn qoxra ta' coconut.